Grupp ta' esperti mediċi li jagħmlu riċerka dwar is-sigurtà taċ-ċiklisti qed jissuġġerixxu li f'Malta tiddaħħal liġi fejn ikun mandatorju li t-tfal jilbsu l-elmu meta jsuqu r-rota. Xi ħaġa li diġà hija realtà f'7 stati membri tal-Unjoni Ewropea. Riċerka pubblikata fil-Ġurnal Mediku ta' pajjiżna li toħroġ l-Università ta' Malta hija affirmata minn 3 tobba li juru li tfal jitlu iktar mill-adulti f'Mater Dei minħabba inċidenti li jseħħu meta jkunu jitisuqu r-rota. U b'differenza mill-każ ta' tfal, għall-adulti mhux qed jissuġġerixxu li l-liġi tagħmilha ta' bil-fors li jilbsu elmu. Minflok qed jingħad li għandha ssir kampanja li tħeġġiġhom jagħmlu dan għaliex jekk ir-regola tkun mandatorja hemm ċans li ħafna persuni adulti ma jibqgħux jużaw ir-rota. Ir-riċerkaturi li meta daħlet din il-liġi fl-Awstralja naqsu bejn 20 u 40% dawk li jsuqu r-rota, għalhekk għal ħafna se tantilef il-benefiċċju għas-saħħa taċ-ċikliżmu. Huma jagħmlu din il-konklużjoni fil-waqt li jgħidu li għandu jkun hemm kampanji edukattivi qawwija għax l-elmu jista' jsalva ħajja. Jirriżulta li bejn l-2009 u l-2015 kienu dawk bejn 10 u 14 sena l-iktar li daħlu l-emerġenza bi ġrieħi wara inċident bir-rota. Segwew dawk bejn 15 u 19 sena u dawk bejn 5 u 9 snin. Bejn l-2006 u l-2015 f'pajjiżna mietu 3 persuni li kienu qed isuqu r-rota. L-awturi tar-riċerka jgħidu wkoll li għandu jkun hemm titjib fil-mod kif jinġabar it-tarif dwar inċidenti marbuta maċ-ċikliżmu u li għandha titjib l-infrastruttura fit-toroq.